Sentiment ferm pożittiv min-naħa tal-Korpi Kostitwiti Maltin wawċin għall-inċentivi li ħabbar il-Gvern b'investiment ta' 20 miljun euro sabiex ikompli jgħin lin-negozji u jsaħħaħ lill-ħaddiema f'pandemija. Fuq il-programm follow-up imxandar fuq dan l-istazzjon, il-Kap eżekuttiv tan-Negozji Medji Abigail Mamo qalet li dawn l-inċentivi mhux biss jaħsbu għall-preżent iżda wkoll hemm pjan konkret għal meta tgħaddi il-pandemija. Setta inċentivi li mhuwiex sempliċi, hemm ċertu komplessità fis-sens li mhux dawk li ħajkunu qegħdin jagħtu sosten temporanju biex ngħidlek sosten ta' bħalissa sakemm jibdew ir-reġenerazzjoni, in-negozji, però qegħdin iwassluhom anke l-bot minn hekk, jiġifieri hemm pjan xi ħaġa li aħna konna qegħdin niddiskutu mal-Gvern u ilna ngħidu. Reazzjoni pożittiv oħra kienet min-naħa tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandira u r-Ristoranti l-MHRA fejn faħret bi sħiħ l-estensjoni ta' inċentivi ġa esistenti, it-tibdil ta' oħrajn u t-tnetija ta' inċentivi ġodda li se jgħinu lill-lukandi u r-ristoranti kemm b'mod dirett u anke b'mod indirett, dan sabiex dawn in-negozji jkunu jistgħu jippreparaw irwieħhom għall-istaġun tas-sajf. Fuq il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb innotat kif dawn l-inċentivi se jkomplu jgħinu lin-negozji jixprunaw il-ġid f'pajjiżna. Sodisfatti ħafna li dawn il-miżuri jidher li qegħdin jgħinu lin-negozji tagħna biex ikunu huma li jixprunaw il-futur ekonomiku tal-pajjiż. Naħseb importanti li ma ninsewx li in-negozji huma dawk l-aġenti fl-ekonomija tagħna li jikkreaw il-ġid. Il-Korpi Kostitwiti Awċin ukoll laqgħu dawn l-inizjattivi bil-Kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Daniel Borġ jgħidilna kif permezz ta' dan f'għawdex mistennija jinħolqu aktar niċed ġodda. L-iskemi hemm ċertu pożittività anke minħabba l-fatt li għandek skema minnhom li tirritratta propju l-istrutturar, il-Support and Sustainable Investment Scheme li hemmhekk kif ħabbar se jkun hemm inċentiv iktar threshold ikbar b'support lil dawk il-kumpaniji li jagħmlu l-investiment tagħhom f'għawdex. Intant kienet biss l-oppożizzjoni li iżolata waħedha għażlet li tmaqdar il-pakkett ta' għajnuna ieħor li tal-Gvern. Fil-fatt b'reazzjoni għal stqarrija tal-Partit Nazzjonalista li qalet li l-għajnuna tal-Gvern hija farka fejn id-daqqa li sofrew in-negozji. Il-Partit Laburista qal li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Gregg huwa vuċi iżolata fin-negattività. Il-Partit Laburista nnota kif fil-fatt l-imsieħba soċjali laqgħu b'mod pożittiv l-għajnuna li tal-Gvern, iżda l-Partit Nazzjonalista ma reżistix li jkun negattiv.